Wieħed mill-aktar memorji li jibqgħu f'moħħ il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, Leonid Mackay, mill-kampanja elettorali huwa l-mass meeting li organizza l-Partit Laburista fil-Victor Tedesco Stadium fil-Ħamrun. Dan iddikjaraħ f'intervista mal-Gazzetta Kulħadd fejn ta' kull ġimgħa se tkun qed tlaqqa lil qarrejja mal-protagonisti tar-raba' rebħa f'elezzjoni ġenerali għall-Partit Laburista. Mackay qal kif dan il-mass meeting bis-sem ta' talent internazzjonali kien inizjalment idea bbażata fuq ix-xettiċiżmu, iżda bl-impenn, id-dedikazzjoni u l-parteċipazzjoni dan sar wieħed mill-aqwa avvenimenti tal-Partit Laburista. Mumenti oħra li jibqgħu imnaqxa fil-memorja tiegħu huma t-tnedija tal-kandidati kollha Laburisti fejn innota l-ħidma kbira li saret biex il-partit ikollu lista rekord ta' kandidati. Semma wkoll il-podcast li ħansem fih Isma' Din fejn anke hawn qal li l-Partit Laburista investa bil-kbir biex joħloq dan il-kunċett. Mackay innota li fost dawn il-mumenti li sbaħ wieħed kien dak ta' tħabbira tar-rebħa b'Dr. Abela jindirizza l-folla mill-gallerija taċ Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. F'dan l-isfond l-aktar mument diżappuntanti qal li kien dak meta s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello f'mument ta' importanza bla konsultazzjoni mal-Partit Laburista ikkonċeda t-telfa mal-ġurnalisti fis-sala tal-voti fin-Naxxar fejn ikwota distak li kien kompletament żbaljat. F'din l-intervista Mackay wieġeb għall-mistoqsija li kienet tirrigwarda l-analiżi interna tar-riżultati elettorali fejn qal li t-tiġdid għandu jkun proċess ewlieni fil-Partit Laburista anke jekk kiseb 4 rebħiet elettorali b'dista komdu. Hawnhekk il-kap eżekuttiv tal-partit innota li l-mexxej Laburista jagħti importanza lil partit ta' skemm jagħti lil ħidma nazzjonali b'messaġġ ċar favur it-tisħiħ tal-ideoloġija tal-partit illi qiegħed fil-gvern. Dwar il-manifest elettorali li issa kiseb mandat b'saħħtu mill-elettorat int Malta, Mackay qal li dan jirrifletti l-aspirazzjonijiet tan-nies. Intant Leonid Mackay ringrazzja lil xiren ta' volontira u attivisti li kienu ta' għajnuna diretta mifruxa fit-toroq il-pjazzez u l-komunitajiet. Huwa rikonoxxa wkoll il-ħidma tal-amministrazzjonijiet preċedenti li llum jiffurmaw is-sisien ta' dan il-partit rebbieħ u bismu fil-kotba tal-istorja elettorali.